Dan hu ġojjel ieħor fl-opinjoni tiegħi f'kullana ta' proġetti li l-Gvern iddeċida li jpoġġihom fi priorità għal ġid tal-familji tagħna u tat-tfal tagħna. Illum il-ġurnata qed jiġi konvertit fi spazju sabiħ li issa jsib ruħu bejn żewġ proġetti li huma wkoll ta' tifsira kbira u ta' valur kbir. Minnaħa għandek ir-razzetta tal-biberija, illum nafuha bħala l-Inspire, minnaħa l-oħra hemm l-impjant ta' trattament tal-iskart fejn qed nagħlmu lilna nfusna l-tfal, però anke lilna nfusna kif nittrattaw l-iskart domestiku fid-djar tagħna, kif nisseparaw, kif nirriċiklaw. Persuna li juża l-Inspire jista' faċilment jiġi hawnhekk u persuna li juża dal-park jista' faċilment imur l-Inspire. Mhux biss il-link fiżiku, imma ħadd naħseb ukoll li l-attivitajiet li jkun hawn f'dan il-park jorbtu u jikkumplementaw dak li diġà joffri l-Inspire. Bisħana ġenerata mill-impjant ta' Sant'Antin minflok ma nitilfuha, dik se tgħaddi u qed tgħaddi issa minn pajpijiet ħalli s-swimming pool li għandhom f'dik il-faċilità jiġi imsaħħan permezz ta' din is-sħana.